Ahmed Haynes inħeles mill-arrest wara li ċaħat li fil-lejl ta' bejn 23 u l-24 ta' frar li għadda stupra Spanjola fil-bajja ta' San George f'San Ġiljan. Ir-raġel Sirjan li għandu 22 sena kien arrestat f'Paċeville fit-8 ta' Marzu wara li ġie identifikat mill-vittma. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Gabriella Vella aċċettat it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 5,000 euro u ordnatlu li ma jagħmel l-ebda kuntatt mal-vittma. Ir-raġel ġie mitlub ukoll sabiex jiffirma fl-Asta ta' Birkirkara u li ma jersaqx lejn il-lokalità ta' San Ġiljan. Franċiż ta' 18-il sena tressaq il-qorti wara li seraq u kkawża ħsara fi stabbiliment tax-xorb ta' Sliema. Iż-żagħżugħ ġie mixli wkoll li kien fis-sakra f'post pubbliku. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Bernardet Valletta qalet li apparti Bardelli kien hemm involut ukoll ġuvni ieħor li madankollu laħaq ir-ritorna lejn Franza. Komplit tgħid li ż-żgħażagħ tant kienu fis-sakra li apparti li serqu fliexken tax-xorb serqu wkoll fliexken li kienu hemm biss bħala tiżjin iżda minn għalihom kienu mimlija bix-xorb. Il-ġuvni wieġeb ħati għall-akkużi u spjega li jiddispeċih tal-li jagħmel u li lest jħallas l-ispejjeż tad-danni u l-affarijiet li seraq. Il-qorti kkundannat li żagħżugħ għal sena ħabs sospiżi għal sentejn u ġie ordnat iħallas 553 euro lis-sit tal-istabbiliment. Żagħżugħ ta' 23 sena tressaq il-qorti akkużat li fis-7 ta' Marzu darab ħafif lis-sieħba tiegħu. Cody McSgully, residenti San Ġiljan, kien akkużat ukoll li għeddet kemm li tfajla kif ukoll il-familja tagħha. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Matthew Spanjol sqarret kif it-tfajla tat lill-Pulizija ritratti u ċertifikati mediċi. Il-ġuvni wieġeb mhux ħati u t-talba tal-ħelsien mill-arrest ġiet aċċettata mill-prosekuzzjoni iżda fuq ordni ta' protezzjoni fuq il-vittma. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Gabriella Vella laqet it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet, fosthom li ma jsirx kuntatt mal-vittma u li jiffirma darbtejn fil-ġimgħa fl-Asta ta' San Ġiljan u garanzija personali ta' 5,000 euro. Franco De Bono u Amadeus Kakija kienu l-avukati difensuri.